San Pietru. Imma aħna skont il-weda talla nistennew smewwiet ġodda u art ġdida. M'hemm l-ebda suġġett ieħor aktar importanti mir-renju tas-smewwiet. Fit-Testament il-Ġdid jissemma aktar minn 100 darba. Iżda madankollu x'inhuwa ir-renju tas-smewwiet jew ir-renju talla mhuwiex għal kollox ċar fl-Iskrittura. Diffiċli tajt xi fisser ir-renju talla, is-sinjorija talla. Ġesu ma ċċarax sew x'inhu, semma t-teżor moħbi fil-għalqa jew il-ġawra prezzjuża mitlufa. Ir-renju huwa realtà spiritwali u għalhekk mhux lakemm taqbdu bl-ilsien u bil-moħħ tal-bniedem. Irid ikun l-ispirtu talla fina biex jagħtina lemħa tar-renju u t-tifsira tiegħu. Min jagħmel regolarment talb kontemplattiv jew joqgħod fil-ħemda fil-preżenza tal-mulej x'aktarx illi jkollu tikka ħiel anki jekk moħħu jibqa' ma jifhimx sew. Tiġi saltnatek, tiġi saltna tiegħek. Meta huwa ir-renju? Ir-renju jidher li huwa fi żminijietna, ukoll fil-futur, ukoll wara l-mewt, ukoll lilin mill-ħin kif nafuh aħna, fejn quddiem il-mulej jum wieħed hu bħal 1000 sena u 1000 sena bħal jum wieħed kif tajt l-Iskrittura. Fejn huwa ir-renju? Hemm min jaħseb li s-sema jew is-smewwiet tfisser xi ħaġa imbeda. Iżda mur kellem il-kważi kwalunkwe persuna kontemplattiva u x'aktarx mal-ewwel jgħidulek li huma jafu bla dubju li waqt li s-smewwiet huma lilin minn din-dinja, is-smewwiet huma wkoll preżenti hawn u issa u li tista' tmisshom, speċjalment minn ġo is-sempliċità u minn ġo l-imħabba universali u l-modrija universali. U għalhekk il-weda ta' smewwiet ġodda u art ġdida ma tfissirx biss xi ħaġa li hija imbeda minnha fil-ħin jew fid-distanza. Kemm is-smewwiet u kemm ukoll l-art huma fil-ġisem u fl-ispirtu tagħna il-bnedmin. Allura ir-renju talla qed joqrob jew qed ikun preżenti b'mod iktar ċar? Xi fisser meta ir-renju talla ikun jidher fid-dinja, f'Malta, fil-parroċċa u fil-familja tiegħi? U xi fisser ir-renju fija stess, fil-ħajja spiritwali tiegħi? Ftit hemm ċans nagħti l-kontribut tiegħi lejn ir-renju talla jekk jiena stess minix miexilem. Il-profeta Iżajija u Ġwanni l-Battista u Ġesu nnifsu baqgħu ipoġġulna l-istedina u l-isfida illi nersqu eqreb lejn ir-renju u inqarbuh lejna. Wittu t-triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu. Bliema triq, bliema modija ġej lejja. U sa fejn sa jasal? Għaliex il-modijiet tiegħu mhumiex dritti u lixxi? Kif niddrittawhom? Jiena fija kif nidritthom? Meta persuna tħoss ġibda sabiex tiskot u tistrieħ b'moħħ ċar bl-intenzjoni li tiltaqa' mal-mulej, dik il-ġibda stess tkun ġiet mingħand il-mulej, mingħand Alla illi jfittex lilna b'ħeġġa aktar milli aħna nfittxu lilu. Persuna bħal dik tħalli lilha nnifisha tinfetaħ, lesta li tirċievi dawk l-effetti uħud minnhom jidhru u uħud ma jidhrux illi Alla jaħdem fuqha, fuq il-ħajja tagħha, fuq il-moħħ konxju tagħha u wkoll fuq livelli illi għalissa ikunu għadhom misturin. Mhuwiex il-ego jew il-jien tas-soltu illi jagħmel progress hawnhekk. L-avvent huwa perjodu ta' stennija u l-modija tal-kontemplazzjoni tistidinna biex nagħmlu ħin għall-kwiet,
biex nimmiraw speċi ta' intenzjoni kwieta lejn il-post tal-ħemda fejn Alla jammar fil-qalb. Mbagħad ir-renju tas-smewiet jibda jinħass b'mod delikat u sikwit b'mod mhux mistenni. Għax ir-renju tassew huwa fil-qrib. Hawn, issa.